Fil-qorti, Elliot Paul Buzuttil ammetta li qatel l mario Farrugia ta' 62 sena fħal ormi f'April ta' sentejlu. Il-katavru tal-vitma kien instab fil-bidu ta' April tal-2022 ġoba gol ta' karozza fil-witt ta' ormi u kien ġi rapportat fl aħħar ta' marzu dik sena u mill autopsja kien ħareċ li Mario Farrugia kien inqatel bdaqiet ta' Sikkina. Dan li zvilup seħ il-ħamis fil-ħodu u ddim li mħallef Consuelo Xer Herrera e kif semet it-trattazzjoni dwar il pina f'dan l izvilup mill-qorti buzuttil wieġeb ġabħati u koll għall-attentat ta' til ta' Burgaru ta' 57 sena f'ta' għali tal-2020 f'dan il-kas il-fitma kien instab fil-periklu tal-mot buzuttil kien ħarab minn fuq il-post u si wara il-polizija kienu sabu jistahba f'komun ta' blokka ta' appartamenti f'ħattart fil-qorti prosekuzzjoni li kundannat 35 sena ħabs. L-avukat defensur Edward Gatt għall l qorti għanda t-rispetta dan il-ftejm waqt l avukat Kevin Valletta mill uffiċu tal avukat ġenerali għall l qorti l pjena li dwara sarqbil i wahda ġusta ma soċieta u mal fitmi Il-kawza ġed diferita għas-sentenza li setinata fil-5 ta' marzu fil-disa ta' filodu.